it-tfal tiegħek stess, it-tfal tan-nannit stess, li joffenduhom, iweġġawhom u jkunu kattivi letteralment, ma nistax nuża kelma. Nixtieq hemm iktar aġġettivi għaliex vera iweġġaw issa tagħmlu nedejna anka petition, ġbanna kważi mal-1000 jekk mhux iktar firma minant in-nannit, minant kulħadd li juri solidarjetà l-ewwel biex nuri solidarjetà li daw in-nannit mhumiex waħedhom, li hemm xi ħadd qed jaħseb fihom u qed nikkumbattu biex almenu tinħoloq xi struttura legali fejn in-nannit bid-dritt jaraw it-tfal tagħhom il-nepotijiet. Waħda minnhom ġiet tikbi hawnhekk tgħidli laqqas ħallitni binti ma ħallitniex immur nara lit-tifel fil-purċissjoni tal-ewwel qarbina. Il-Children's Rights Charter jgħid li t-tfal għandhom dritt għall-aċċess għall-familja u għall-family unit. Issa sfortunatament meta jisfrattaw il-ġenituri, meta tisfratta l-familja tinkiser, tinqasam mid-biċċa min jieħu dik u min jieħu l-oħra miegħu u jibqgħu lek għandna każ pereżempju fejn tfajla baqgħet waħedha dik, keċċewha mid-dar. L-om u l-missier għandhom it-nej partners oħra, ġodda, wieħed ħadd tifla u l-oħra ħadet tifla oħra u dit tifla ta' 15 sena ħallewha l-art. Mela ta' 15 di tefawha bil-bagollu bil-ħwejjeġ tagħha it-tifla għand in-nanna u n-nanna provat iż-żomma ma di mbagħad ta' 15 issa għandha 17 għad li jiena kif nista' naċċetta ċoħe kif nista' nkampa maħħadi tfajla ta' 17 sena tiġini fit-3 ta' filgħodu minn Paċeville għad li jiena armla m'għandix raġel, m'għandix min jgħinni, jiena ħatoqtolni kieku di.